kienet festa pubblika li nbidlet fit traċedja. Dan kif raġel ta' 67 sena residenti ħażebbuġ tilef ħajtu f'inċident li seħ fiż-żona industrijali ta' Ħalfar Biswit il-Kwarta Mil. Kien l-ħabta ta' 7:30 ta' filgħodu x'in intalbet l-assistenza wara l-pulizija kienu informati li persuna tinsab feruta mal-art kaġun tal-fatt li kien inqabad taħt trailer. Il-pulizija malli waslu fil-post koprew li trailer kien qed jinstaq propju mill-vittma u għax raġuni mexa waħdu il-qudiem. Il-konsegwenza li r-raġel inqabad bejnu u trakk ieħor li kien ipparkjat minnu fih wasal tim mediku mill-isptar Materdej. Iżda sfortunatament ir-raġel ġie ċertifikat mejjed fil-post. Il-maġistrat Joe Mifsud kien informat b'dan l-inċident u ħatar numru ta' esperti sabiex jassistu fl-inkjesta. L-investigazzjoni tal-pulizija fl-imkien mal-awtorità għas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol brabta ma' dan l-inċident għadhom għaddejjin. Intant sar magħruf li r-raġel li tilef ħajtu huwa Pawlu Xwireb, magħruf bħala Il-Lunza, li kien ilu jaħdem ta' bennej għal diversi snin. Dawk li selmu l-memorja tiegħu fuq il-medja soċjali iddiskrivew bħala bniedem li dejjem bid-daħka fuq wiċċu, kif ukoll bniedem ferriħi li dejjem iħobb jgħid xi ċajta.